L-2023 kienet mimlija bl-elezzjonijiet madwar il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. F'April fil-Bulgarija saret il-5 elezzjoni nazzjonali f'sentej fej il-koalizzjoni ta' Bojko Borisov ġabet l-iżjed voti bi ftit iżjed minn kwart tal-elettorat wara xhur ta' negozjati biex jiġi ffurmat gvern fil-bidu ta' Ġunju kien qbil dwar gvern ġdid immexxi minn Nikolaj Denkov. Fil-Greċja saret elezzjoni bikrija f'Mejju fejn il-Prim Ministru Grieg Kyriakos Mitsotakis ġab 40% tal-voti iżda kellha ssir elezzjoni oħra bikrija xahar wara biex ikun ikkonfermat ir-riżultat tal-elezzjoni. F'din it-tieni elezzjoni Mitsotakis ġab maġġoranza akbar. F'Lulju saret l-elezzjoni ġenerali fi Spanja fejn il-Partit Konservattiv ġab l-akbar ammont ta' voti iżda falla milli jifforma gvern wara xhur ta' negozjati. F'Novembru, il-Prim Ministru Pedro Sánchez irnexxielu jifforma gvern ta' koalizzjoni u qed imexxi lil dan il-pajjiż għat-tielet leġislatura. Fil-Polonja kien hemm ir-ritorn tal-eks President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk bħala Prim Ministru ta' dan il-pajjiż. Dan minkejja li ma ġabx l-akbar ammont ta' voti f'din elezzjoni, iżda l-koalizzjoni mmexxija minn Tusk ġabet il-maġġoranza tal-voti fil-Parlament. Din kienet ta' aħbar tajba għall-Unjoni Ewropea hekk kif Tusk u pro-Ewropew mhux bħal gvern preċedenti. Mhux l-istess jista' jingħad fl-elezzjoni li saret fl-Olanda fl-aħħar ta' Novembru li għadda. Dan hekk kif wara 10 snin ta' Mark Rutte li ma reġax jikkontesta ġab l-akbar qatt ta' voti Geert Wilders mill-partit tal-lemin estrem li hu kontra l-Unjoni Ewropea bħalissa għaddejn negozjati biex ikun determinat min se jmexxi l-gvern fl-Olanda.